Malta uffiċjalment tefet l-offerta tagħha biex l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini tibda topera minn pajjiżna. Aġenzija li bħalissa qed taħdem minn Londra, imma li fid-dawl ta' Brexit se jkollha tiċċaqlaq għal belt oħra Ewropea. Għaldaqstant Malta se tingħaqad ma' bosta stati membri li jurew ix-xewqa u l-interess li jkunu huma li jilqgħu din l-Aġenzija. L-Aġenzija Ewropea għall-Mediċini hija responsabbli mill-evalwazzjoni xjentifika, is-superviżjoni u l-monitoraġġ tas-sigurtà tal-mediċini żviluppati minn kumpaniji farmaceutiċi għal użu fl-Unjoni Ewropea. Aġenzija li minn taħt idea jgħaddu madwar 27% tal-beħ farmaceutiku globali. Meta kienet preżentata dik li qed tissejjaħ Malta Bid, intqal li pajjiżna qed juri rrieda li jilqa' din l-aġenzija għaliex il-Gvern jemmen li pajjiżna joffri bosta vantaġġi. Faċilità ta' komunikazzjoni b'numru ta' lingwi, ħaddiema mħarġa u infrastruttura tal-informatika b'saħħitha, kif ukoll vantaġġi għal ħaddiema fosthom servizz tas-saħħa u tal-edukazzjoni b'xejn u ta' kwalità, aċċess għall attivitajiet sportivi u kulturali, distanzi ostra ta' vjaġġar u konnettività eċċellenti bl-ajru u temp mill-aqwa, kif spjegat il-Ministru Helena Dalli. Dan hemm 800 ħaddiema li jaħdmu ġo din l-aġenzija, apparti li jkollok kuljum mbagħad madwar 300 persuna li tiġi għal meetings fl-aġenzija ta' kuljum imorru u jiġu dawk. Però huma qed jagħtu ħafna importanza lill-ħaddiema tagħhom li jaħdmu hemmhekk fejn jixtiequ imorru huma. Ovvjament dawn jiġu bil-familji tagħhom, trid tara inti għal skejjel, kwalità ta' ħajja, fejn jħossuhom safe huma, ġifieri aħna naħsbu li ħafna mill-kaxxi nistgħu nittikjawhom. Fil-fatt, innota l-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn f'każ li tiġi Malta, il-ħaddiema tal-Aġenzija se jgawdu minn servizz ta' saħħa b'xejn, edukazzjoni sa' livell terzjarju b'xejn u servizzi ta' childcare ukoll bl-aħlas. Fl-istess waqt żied jgħid li f'Malta il-partijiet interessati huma kollha favur dan il-proġett. Barra minn hekk pajjiżna jkun lest jgħin lill-Aġenzija tespandi ħidmietha fl-għajnuna lil pajjiżi inqas żviluppati fl-aspett ta' regolamentazzjoni, partikolarment fl-Afrika, filwaqt li l-Università ta' Malta tkun tista' tiżviluppa korsijiet speċjalizzati. Għal din l-Aġenzija l-Gvern Malti qed joffri binja state of the art apposta għaliha b'ambjent u teknoloġiji li jwieġbu għall-isfidi tal-preżent u tal-ġejjieni. Dan b'investiment li mistenni jlaħħaq mal-50 miljun euro u li għalih hemm analiżi ta' postijiet diġà eżistenti li jistgħu jkunu rranġati jew il-ħolqien ta' faċilità ġdida. L-offerta qed titpoġġa anke fid-dawl tal-avvanzi li qed tagħmel l-awtorità tagħna tal-mediċini u x-xogħol li qed tagħmel fuq livell Ewropew u internazzjonali.